Il-Bord tal-Public Broadcasting Services li jmexxi l-mezzi tax-xandir nazzjonali rrifjuta li jxandar il-messaġġ għall-ewwel tas-sena tal-kap tal-Oppożizzjoni Adrian Delija minkejja li dini waħda mill-ogħla karigi kostituzzjonali tal-pajjiż. Fitra mibgħuta mill-PBS b'risposta għal talba biex il-messaġġ tal-kap tal-Oppożizzjoni jiżdied ma' dawk tal-President ta' Malta, tal-Prim Ministru u tal-Arċisqof meta jiġu trasmessi fuq xandir tal-Istat, intqal li l-proposta ġiet diskussa u kkunsidrata mill-Bord tal-PBS li ddeċida li bħala stazzjon nazzjonali għandu jsegwi l-prassi stabilita għal bosta snin. It-talba biex jiżdied ukoll il-messaġġ tal-kap tal-Oppożizzjoni saret fl-ispirtu ta' mod ġdid kif issir il-politika li wieħed u qed iwettaq Adrian Delija. Fil-fatt sar ukoll kuntatt ma' l-istazzjon tal-Partit Laburista One fejn ġie offrut li għall-ewwel darba Net Television ixandar il-messaġġ tal-Prim Ministru Joseph Muscat flimkien ma' dak ta' Adrian Delija tal-President u tal-Arċisqof jekk jintlaħaq ftehim biex il-messaġġ tal-kap tal-Oppożizzjoni jixxandar ukoll fuq One Television. Iżda minkejja li l-partiti politiċi ewlenin qablu li jxandru l-ewwel darba il-messaġġi tal-kapijiet rispettivi tagħhom, il-PBS wieġeb li l-Bord ma jħoss li d-deċiżjoni tiegħu għandha tkun dipendenti fuq x'jagħmlu jew ma jagħmlux l-istazzjonijiet politiċi. Iżda min-naħa l-oħra, il-Bord tal-PBS qal li se jiddependi d-deċiżjoni tiegħu fuq il-prassi stabilita mill-istazzjonijiet pubbliċi fl-Ewropa li jxandru il-messaġġ tal-kapijiet tal-Istat u jew tal-kap tal-Gvern. B'din l-istess riga, peress li l-istazzjonijiet Ewropej ma jxandrux il-messaġġ tal-ewwel tas-sena ta' l-isfijiet tal-pajjiż, mhux ċar jekk il-PBS hux beħsibu jbiddel din il-prassi wkoll fil-futur qarib. Il-messaġġi tal-mexxija kollha tal-pajjiż jixxandru fuq Net Television wara l-aħbarijiet tas-7:30.